twemnu konnom xeni minn ġofil għalbet il-mistoqsija xedna miljen Brida tal-azzar kollox possibli Natu semna nuru solidarieta Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll fejn hemm l-għada hemm is-saħħa nieħu wkoll. Kultant nagħmlu ta' birruħna li maħniex qed nindunaw li ħaddieħor qed ibati waqt li aħna niffangaw ma nibqgħux inġibu skużi b'xi reliġjoni jew b'xi kulur f'dinja waħda qegħdin ngħixu dan hu l-futur Brida tal-azzar kollox possibbli Nagħtu semna u nuru solidarjetà Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll fejn hemm l-għada hemm is-saħħa nieħu wkoll F'mumenti ta' prova hemmhekk trid turi x'int mhux ta' barsi li ma fhimx neħħi l-maskra wajt minn Brida tal-azzar kollox possibbli Nagħtu semna u nuru solidarjetà Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll fejn hemm l-għada hemm is-saħħa fejn hemm l-għada hemm is-saħħa nieħu wkoll Proset hemmhekk Mike Spiteri kliem ukoll kanzunetta vera Zbieħ miegħi issa jingħaqad il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Nilqak fuq din in-naħa tal-istudju għax kont in-naħa l-oħra. Mario, maratona oħra, investiment ieħor għal dan il-partit u l-poplu Malti mill-ġdid qed jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Partit Nazzjonalista. Tirrealizzaw tifhem għaliex dal-partit ilu fonda tal-iktar minn 135 sena. Aħna l-ġimgħa li għaddiet il-Belt konna qegħdin infakru l-135 sena